Il-Partit Nazzjonalista huwa impenjat li jkompli jagħti l-appoġġ lill-kumpaniji, inkluż dawk li jaħdmu fis-settur tal-komunikazzjoni bħal Melita li toffri impjiegi ta' kwalità. Qar il-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Bulc waqt żjara lill-kumpanija Melita fil-binja tagħhom fl-Imrieħel fejn jaħdmu madwar 250 impjegat. Dan huwa propju parti mill-mod ta' kif aħna nagħmlu politika li nitkellmu ma' dawn in-negozji, naraw kif nistgħu nkunu ta' appoġġ għalihom, naraw kif nistgħu ninċentivawhom illi jinvestu ħafna iktar ġewwa pajjiżna biex ikollna iktar xogħlijiet ta' kwalità. U l-iktar ħaġa li impressjonatni hawnhekk hija propju l-ammont ta' ħaddiema lokali illi qegħdin f'dan is-settur. Hija xi ħaġa inkoraġġanti li tara kumpaniji bħal dawn illi iktar jinvestu biex iħadmu Maltin u Għawċin. U jekk Alla jrid inkomplu għaddejjem din il-ħidma biex nitgħallmu aktar minn nies sabiex il-politika vera tkun rappreżentattiva tal-poplu Malti Għawċi kollu. Min il-ħamis filgħodu, il-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Bulc iltaqa' ma' tmexxija tal-Melita, kumpanija tat telekomunikazzjoni li ġiet imwaffqa fl-1992 u li toffri diversi servizzi, fosthom servizzi ta' internet veloċi u mobile network ta' 5G madwar Malta u Għawdex. Waħda mill-kumpaniji primarji li joffru servizzi ta' telekomunikazzjoni ġewwa Malta u tkellimna mal-ħaddiema mal-management tal-kumpanija fejn rajna l-investimenti li qed isiru riċenti minn għandhom, il-mod ta' kif qed jespandu, anke b'mod internazzjonali f'diversi pajjiżi oħrajn fejn għandhom anke ħaddiema li qegħdin lokati f'pajjiżi differenti fosthom il-Ġermanja. U hija xi ħaġa pożittiva li kumpanija lokali tara tikber b'dan il-mod. Anke l-fatt li llum ix-shareholders primarji tagħhom huma wkoll kumpanija bank Amerikan Goldman Sachs primarju, tieni l-ikbar bank investiment fid-dinja u għalhekk hija xi ħaġa impressjonanti li jkollok kompani lokali li tasal f'dan il-livell. Matul iż-żjara tiegħu, Alex Bulc tkellem mal-ħaddiema tas-setturi tat-teknoloġija, tas-sales u anke tal-customer care fejn sar investiment kbir biex dan is-servizz jitjieb. Il-kap eżekuttiv ta' Melita Limited, Harold Roche, spjega wkoll l-isfidi li taffaċċja din il-kumpanija fosthom kompetizzjoni qawwija u l-ħtieġa ta' investiment f'teknoloġija ġdida li kontinwament qed tavanza biex huma joffru servizz li jkun ta' sodisfazzjon għall klijenti. Mill-kap eżekuttiv jisħaq li laqgħat bħal dawn huma importanti biex huma jifhmu l-politika fil-waqt li l-politiċi jifhmu l-ħidma tagħhom. We welcome the visit that we had today. Thanks a lot to Dr. Bulc. It's important for us to have meetings with the political environment because it allows us to explain what we do. It creates awareness of the importance, and in our case it's about technology, and technology is clearly a core element for the competitiveness of the country. So this is positive for the company, but I think it also builds the understanding on the side of the politics about what is important and necessary for us. Waqdin il-laqgħa l-kap tal-Partit Nazzjonalista kien akkumpanjat mill-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Perxi Kalaxxone, ix-Shadow Ministers Rajin Kallus u Grazja Lekalja u l-kandidat tal-Partit Nazzjonalista James Aron Ellul.